13 ta' Marzu Santa Eufrazja Verġni għexet bejn is-sena 380 u 410. Santa Eufrazja Verġni kienet bint waħdanija ta' Eufrazja u Antigonu, senatur ta' Kostantinopli. Missiera miet ftit wara twelida u omma ikkonsagrat l-Alla il-bqija ta' ħajjitha. Biex twettaq dan il-ħsieb ħallit il-belt kapitali u ma' binta ta' 7 snin marret l-Eġittu fejn għamret f'wieħed mill-oqsma art li kellha hemm ħdejn kunvent tas-Surijiet li tagħhom hija adottat l-għamla ta' ħajja qalila. L-eżempju tal-om anqal fiċ-ċkejkna x-xewqa li tidħol mas-Surijiet u omma fdata f'idejn is-superjura sabiex tħarriġha fil-ħajja axxetika. Eufrazja issa qabdet iktar bil-ħeġġa minn qatt qabel it-triq tal-perfezzjoni u saret għal ħuta s-Surijiet mudell ta' umiltà, tjubija u karità. Kull tentazzjoni li kellha kienet tmur tistqarra lis-superjuri sabiex b'dan l-att ta' umiljazzjoni tkeċċiha. Mietet għal xi 30 sena San Ġwan Damasċenu isemmija fit-tielet taħdita tiegħu dwar ix-xpijat sagri. Bħala tislima ta' firda, qabel ma Eufrazja daħlet mas-Surijiet, omma offrit għal Ġesu. Mulejja Ġesu, ilqa' din it-tfajla taħt il-protezzjoni tiegħek, lilek biss jitħobb u tfittex. Ħallita u ħarġet mill-monasteru bidmuħ f'għajnejha. Ftit wara ħassa ħażin u tat l-aħħar parir lil binta. Ibża minn Alla u waqdi lil ħutek bl-umiltà kollha. Kun umli u fqira fl-art sabiex tkun sinjura fis-sema. Wara il-mewt ta' omma l-Imperatur Dejodasju talabha tiġi lura fil-qorti għaliex ried iżewwiġha lil senatur żagħżugħ. Iżda hija kitbitlu. Billi ġa tajt ruħi lil Kristu ma nistax nonqos mill-kelma li tajtu u niżżewweġ bniedem mortali. Talbitu wkoll biex iqassam il-ġid tagħha kollu lill-fqar u lill-istituti tal-karità. Meta l-Imperatur ara l-ittra ħariġlu d-dmugħ u s-senaturi qalulu hi bint denja ta' Antigonu li jiġi minnek u nisel qaddis ta' siġra qaddisa. Il-kliem iqanqal imma l-eżempju jikkaxkar. Il-bint ħadet minn omma it-talim u l-eżempju. L-omma qlija rawmet lil bint Eufrazja biex tgħix din il-ħajja bi preparazzjoni kontinwa għalli jmiss. Il-ħajja li jmiss hija eterna u għalhekk min waqli u jaf jagħmel il-kontijiet sew rrealizza li dawn l-4 tiem li għandna hawn jgħaddu bħal leħħa ta' berqa. Imma l-eternità ikkomparata maż-żmien ta' hawn hija l-vera ħajja li tibqa' dejjem. Dejjem jaqblilna għalhekk li bħal din l-om u binta u tant irġiel u nisa li aħna nsejħulhom qaddisin ngħixu hawn bil-għaqal ħalli mbagħad ikollna ħajja tal-aktar kwalità u glorja għal dejjem ta' dejjem. U int, tot ruħek man-nies għaqlin? Kemm qed tinvesti fil-ħajja li jmiss li hi l-vera ħajja li ma tintemm qatt? Qiegħed jew qiegħda tgħin, tħeġġeġ u tagħmel minn kollox biex tara li l-oħrajn madwarek, speċjalment dawk l-aktar qrib tiegħek, huma wkoll jinvestu fil-ħajja eterna? Meta se jasal it-tmiem ta' din id-dinja ma nafuhx, imma t-tmiem ta' ħajjitna jista' jasal mument tal-ieħor bla avviż ta' xejn. Se jsibek preparat jew preparata biżżejjed biex tidħol tgawdih għal dejjem fil-ġenna. Talba. O Alla ta' min iħobbok fuq kollox. Bl-eżempju ta' ħajjita, Santa Eufrazja tallimna ma naħżnux għalina teżori f'din l-art imma biss fis-sema,
fejn jibqgħu miżmuma għalina u jagħtuna posta ġiegħla naslu għandek. Atina dan il-erf u din l-attitudni tal-qalb biex aħna wkoll ngħixu b'mod li joġob lilek, ħalli magħha niġu ngawbduk meta ssejħilna għal għandek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.